Fit-8 ta' Lulju se tittella l-10 edizzjoni tal-avveniment Ħondoq by Night, waħda mill-akbar attivitajiet li jsiru fil-Gżira Awċija. Fil-fatt dan is-sajf qed joffri numru ta' attivitajiet għal dawk kollha li jżuru Għawdex fosthom dan il-festival fuq il-bajja ta' Ħondoq ir-Rummin, attivitajiet li attiraw numru kbir ta' viżitaturi lejn Għawdex filwaqt li jġeneraw turiżmu intern. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret f'Għawdex intqal li huwa importanti li jkompli jsir iktar investiment f'dawn l-avvenimenti u li jissaħħu sabiex din il-gżira tkun id-destinazzjoni magħżula minn kulħadd kemm fis-sajf kif ukoll matul is-sena kollha. Dan il-festival se jsir fi sfond ta' messaġġ ċar u b'saħħtu favur l-ambjent fejn waqt l-attività mhux se jintuża single-use plastic sabiex dan is-sit ma jiġix affettwat minn dan il-materjal hekk perikolus għall-ibħra tagħna. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet sar appell biex kull min igawdi x-tajtiet jagħmel dan b'rispett sħiħ lejn l-ambjent tal-madwar u lejn l-istess nies li jżuru is-sit u dan billi ma jintremix skart speċjalment plastik u loqom ta' sigaretti. Is-sindku tal-lokalità tal-Qala Paul Buttigieg stieden lil pubbliku sabiex jattendi għal dan l-avveniment u jgawdi din il-bajja f'ambjent naturali mill-isbaħ. Noel Mizzi wieħed mal-organizzaturi ta' dan il-festival qal li l-line-up tal-Festival Ħondoq by Night se jinkludu wħud mill-aqwa artisti lokali fosthom Cash and Band, Carlo Gerada, Ryan Spiteri, Michi Mago u DJ Darko.